Matul il-konferenza annwali tal-Kamra tal-Inġinieri li ilha ssir għal dawn l-aħħar 32 sena, l-attenzjoni din is-sena kienet fuq l-avjazzjoni. Għaldaqstant, waqt li din laqqet flimkien bosta inġiniera, innovaturi u stakeholders involuti, ġie diskuss kif pajjiżna l-irwol tal-avjazzjoni kiber b'mod qawwi u għadu qed jevolvi, inkluż anke fit-teknoloġija spazjali. Il-konferenza ddiskutiet tliet oqsma partikolari li jinkludu l-iżvilupp fis-settur tal-avjazzjoni, l-avvanz fl-ekosistema spazjali Maltija u l-isfidi u l-opportunitajiet li dan is-settur jiffaċċjaw u joffri. Fid-diskors tagħha, il-President tal-Kamra tal-Inġinieri, Dr. Bonnie Attard, elenkat kif l-avjazzjoni żviluppat bisħieħ f'dawn l-aħħar snin, filwaqt li enfasizzat dwar l-irwol importanti ta' dawn il-professjonisti fejn tidħol is-sigurtà, l-avvanzi teknoloġiċi u d-diżinji innovattivi. Dan bilan ukoll li l-industrija tibqa' tkun sostenibbli. Il-Ministru responsabbli mis-settur, Chris Bonnet, li indirizza wkoll din il-konferenza, tenna kif il-Gvern impenjat li jibqa' joffri kull opportunità lill-inġinieri Maltin li minkejja limitazzjonijiet u ċokon ta' pajjiżna xort għandhom potenzjal qawwi x'jikkontribwixxu. Enfasizza kif l-avjazzjoni, li llum fost oħrajn għandha l-akbar reġistru fl-istorja, trid tkun kontribut ewlieni fil-ħidma strateġika tal-Gvern b'mod partikolari permezz tal-Viżjoni Malta 2050. L-avjazzjoni huwa settur illi kiber b'mod esponenzjali f'daw l-aħħar 10 snin sar rikonoxxut bħala wieħed mill-aqwa setturi tal-avjazzjoni fl-Ewropa u fi skambji bħal daw f'dan il-każ mal-inġiniera li jaħdmu fl-avjazzjoni aħna nisimgħu biex imbagħad inkomplu nimplementaw policies illi jkomplu jkabbru dan is-settur. Il-Vision 2050 qed ipoġġi bħala mira biex dan is-settur jikber b'mod sostanzjali mela irdu naħdmu flimkien mal-stakeholders kif ukoll bħala gvern biex nagħmlu dik il-politika u dawk il-liġijiet u dawk l-iskemi naraw li komplu naraw da s-settur ikomplu joħloq il-jobs ta' kwalità li hawn bżonn fil-pajjiż.